Bħal ma jħobbok annimal ma jħobbok ħadd. B'dak il-ħsieb f'moħħu Twani Vella dawwar ħolma f'realtà biex jittella monument f'Ħalaxaq għal aktar kuxjenza favur l-annimali. Iltqajna ma' Twani fi pjazza f'dawret Ħalaxaq li sa ftit ta' sinilu kienet biss biċ-ċart mitluqa u maħmuġa. Iżda Twani ħoloq kumitat ta' volontira li madwar 10 snin ilu talab lill gvern għal din il-biċ-ċart biex jirranġa u eventwalment jittella l-monument. Fil-fatt l-art ingħatatilhom fl-2010 u l-2011 bil-grupp ta' persuni ħadu ħsieb jizbarazzawa, jibnuha u jizbawa biex illum hemm pjazza żgħira li tinkludi wkoll xi ftit bankijiet. Tagħna l-art il-gvern u nirringrazzawh ukoll, nirringrazzawhom anke tal-kultura l-fjuri li tawna mad-dawra pa' ma' taraw dak il-fjuri sbieħ, kol siġal dak u żebbuġ. Minn hawn il-ħolma ta' Twani bdiet issir realtà meta permezz ta' perit bdiet il-ħidma biex jinbena l-monument tal-ġebel. Għax-xogħol ta' skultura intażlu Reni Mizzi u Luis Kallejja li ma net News spjegaw kif din il-biċċa xogħol kienet xi ħaġa ġdida għalihom. U ma rrakkontaw li normalment huma jagħmlu xogħol ta' ġebel Qadjar, iżda meta kienu affiċinati minn Twani aċċettaw li jagħmlu dan ix-xogħol ukoll. U xi ħaġa li mhux normali li naħdmu aħna. Soltu nagħmlu pereżempju affarijiet bħal fireplaces u l-iskultura u affarijiet normali, fimt? Għal di mhux xi ħaġa normali, jisek taħdem xi ħaġa speċjali għalija. Il-monument komplut mistenni jkun twil aktar minn 2 metri u wiesa kważi 2 metri u nofs, boli ta' aktar minn 3 metri. Fih se jkun hemm numru ta' annimali u pal tal-bajtar li joffru del għal fuq l-annimali. Issa kif ikun lest ix-xogħol, ġifieri ħanpoġġu l-bażi tiegħu qiegħed. Dan sampli ta' kantoniera minnu. U mbagħad dan il-monument ħajjiġi fuqu kollu. Fuq wara nibdulu biċ-ċaħat tas-sejjeħ biex intuħ aspett Malti biex inżejnu l-ambjent tal-annimal. U ħandawruh b'xi bajtar ukoll ħalli intuħ dik tal-razzett Malti. Il-mira ta' Twani il-monument ikun lest għal Ġunju jew Lulju u għal din l-okkażjoni stieden lil kulħadd jattendi għal quddiesa bl-annimali. Twani itemm il-kumment ma' Net News b'appell. Tista' ma tagħmellux monument l-annimal, iħobbok tant l-annimal, ħal kull ewwel monument bil-brejn ukoll fuqu jistgħu jaqraw l-omja bil-kelb tagħhom, jieħdu d-dettalji jaqraw x'hemm m'hemmx. Tista' ma tagħmellux dan, ħabib ta' vera, ħabib onest.